Dan il-video ġie kreat mill-YouTube channel bl-isem ta' Gastro, bil-għajnuna ta' Channel Fully Charged Show u traduċut mill-channel Drive Travel Live. Għafa subscribe hawn taħt għal aktar videos fuq suġġetti relatati fil-futur. Mela, ħafna jargumentaw li l-vetturi elettriċi ma jħallux tniġġis, imma l-elettriku li jħaddem il-karozzi elettriċi jħalli tniġġis. Xi ħud saħansitra jgħidu li jniġġes aktar minn karozza li taħraq il-petrol jew id-diesel. Jekk se nħarsu lil hemm il-vetturi elettriċi nnifishom għall-enerġija li tħaddimhom, m'għandniex nagħmlu l-istess għal karozzi li jaħdmu bil-fossil fuels? Allura, x'jiġri fil-produzzjoni tal-fuel li inti kuljum taħraq fil-karozza tiegħek? Id-diesel jew il-petrol jibdew bħala żejt bejn wieħed u ieħor 5900 pied taħt il-wiċċ tad-dinja. Ħafna miż-żejt jiġi estrat bl-użu ta' dak li jissejjaħ pump jack. Il-pump jacks ma jaħdmux waħedhom u f'ħafna mill-każijiet huma jaħdmu bl-elettriku. Jeħtieġ medja ta' 9960 kWh ta' elettriku kull xahar biex tħaddem pump jack wieħed. Biex tpoġġi dan fil-kuntest, dak l-ammont ta' elettriku tħaddem Tesla Model 3 għal bejn wieħed u ieħor 35,000 mil. Fl-Istati Uniti hemm madwar 435,000 bir ta' żejt li jużaw pump jacks. L-użu tal-elettriku stmat għal dawn il-bjar huwa ta' aktar minn 4300 GWh fix-xahar. Dan huwa ħafna elettriku u dan huwa biss biex toħroġ iż-żejt mill-art. Jekk nużaw dak l-elettriku biex inħadmu direttament il-vetturi elettriċi, ikun biżżejjed biex inħadmu aktar minn 15 miljun vettura elettrika għal xahar. Dan jirreferi biss għal bjar ta' żejt fuq l-art ġewwa l-Istati Uniti. X'ingħidu dwar it-tħaffir għaż-żejt fil-baħar fond? L-aktar mod komuni biex jitħaddem rik ta' żejt li huwa l-bogħod mill-art huwa b'ġeneratur ta' diesel. Ġeneratur medju ta' rik ta' żejt juża bejn 20 u 30 tunellata metrika ta' diesel kuljum. L-elettriku ekwivalenti għal dan huwa 300,000 kWh. Hemm madwar 1470 rik ta' żejt offshore fid-dinja li jużaw aktar minn 13 biljun kWh ta' enerġija fix-xahar. Dan l-pumpjar ta' żejt kollu kombinat ikun biżżejjed biex iħaddem madwar 70 miljun vettura tal-elettriku fix-xahar. Dan huwa biss mill-enerġija użata biex tippompja żejt mill-art fl-Istati Uniti u lil hemm mixtut. Allura, mhux biss tal-fuel inġess meta naħarquh fil-karozzi tagħna, imma aħna wkoll qed nużaw ammont kbir ta' elettriku biex nippumpjaw iż-żejt li jagħmel il-fuel. Meta taqqat it-tniġġis tal-emissjonijiet mis-silencer mal-emissjonijiet iġġenerati biex jiġi ppumpjat iż-żejt mill-art, mi stampa sabiħa xejn. U l-ippumpjar taż-żejt mhuwiex nadif. Miljuni ta' galluni huma mxerda fl-oċean kull sena li joħolqu diżastru għal ħut u annimali selvaġġi oħra. Imbagħad dak iż-żejt kollu jeħtieġ jiġi trasportat. Il-biċċa kbira taż-żejt jiġi ppumpjat permezz ta' pipelines. Hemm aktar minn 337,000 mil ta' pipeline fid-dinja li jġorru ħafna mill-100 miljun barmil kuljum li nikkonsmaw. Dawn il-pipelines jużaw pump stations li saħansitra jużaw aktar enerġija. Iż-żejt huwa wkoll trasportat bil-vapuri. L-oċeani mhumiex irregolati fir-rigward tal-emissjonijiet u għalhekk il-vapuri jużaw l-orħos u l-iktar fuel maħmuġ possibbli biex iżommu l-ispejjeż baxxi. Dan ifisser li huma wieħed mill-akbar sorsi ta' tniġġis fuq il-pjaneta. It-tbaħħir huwa responsabbli għal madwar biljun tunellata ta' diossidu tal-karbonju fis-sena u 10% minn dan huwa mit-tbaħħir taż-żejt. Minħabba li dawn it-tankers iniġtu ħafna mill-pajjiżi ma jippermettulhomx li joperaw ħdejn il-kosta tagħhom, għalhekk iridu jiġu rmunkati fil-port fejn iż-żejt jiġi trasferit għar-raffinerija. Ir-raffinar taż-żejt jieħu ammont kbir ta' enerġija u jiġġenera saħansitra aktar tniġġis. Ir-raffinar isir billi jsaħħan iż-żejt sa massimu ta' 420 grad Celsius. It-tisħin ta' 100 miljun barmil żejt kuljum għal dawn it-temperaturi jeħtieġ ammont enormi ta' enerġija. It-tisħin ta' dan iż-żejt jiġġenera tant u tant tniġġis. Ir-raffineriji joħolqu periklu serju għas-saħħa kull fejn joperaw. Ir-raffineriji huma s-sors numru wieħed ta' tniġġis f'ħafna mill-ibliet maġġuri madwar id-dinja. Huwa tant ħażin li n-nies li jgħixu qrib dawn ir-raffineriji għandhom żieda notevoli ta' mard tal-pulmun. La darba ż-żejt ikun ġie raffinat jiġi trasportat lejn stazzjonijiet tal-fuel fit-trakkijiet tad-diesel. Dan saħansitra joħloq aktar tniġġis.
Imbagħad dan il-fuel jinħaraq fil-karozzi u trakkijiet, propju fl-ibliet tagħna fejn ngħixu u nieħdu n-nifs. Dawn il-karozzi u trakkijiet għandhom magni tal-kombustjoni interna li huma estremament ineffiċjenti. 70% tal-enerġija mill-ħruq tal-fuel tinħela bħala sħana, filwaqt li 30% biss tmur biex iddawwar ir-roti tal-vettura. Allura, wara li nużaw dak l-elettriku kollu biex nippumpjaw iż-żejt mill-art, nirfinawh u nitrasportawh, nerġgħu naħlu 70% minnu meta nużawh fil-vettura tagħna. Il-produzzjoni tal-fossil fuels huwa proċess inkredibilment ineffiċjenti u maħmux mill-bidu sa tmiem. Meta nikkuntrastaw dan kollu ma' tħaddim ta' vettura elettrika, id-differenza hija kbira ħafna. L-elettriku m'għandux għalfejn jiġi ppumpjat minn uluf tapiti taħt l-art, it-trasportat bit-trakkijiet jew ferroviji jew ppumpjat tul il-pajpijiet, m'għandux għalfejn jiġi trasportat barra l-pajjiż, m'għandux għalfejn jiġi raffinat u ma jħallix tniġġis fejn ngħixu nieħdu n-nifs. Anke jekk l-elettriku jiġi produċut mill-ħruq tal-faħam, l-impjanti huma l-bogħod miċ-ċentri tal-popolazzjoni. B'hekk l-elettriku huwa trasferit fuq linji tal-enerġija li jżomm kwalunkwe tniġġis dirett il-bogħod mill-popolazzjoni. U jekk il-vettura elettrika titħaddem b'enerġija nadifa, dan ikun nadif mill-bidu sa tmiem. Fl-Istati Uniti, 47% tal-enerġija ġejja minn sorsi li ma jarmu l-ebda CO2. Saħansitra fl-Ewropa huwa aħjar, 56%, u l-perċentwal ta' enerġija nadifa qed jikber kull sena peress li l-impjanti tal-faħam u l-gass qed jiġu sostitwiti b'sorsi ta' enerġija rinnovabbli. Allura, xi ngħidu dwar il-litju użat fil-batteriji tal-karozzi elettriċi? Il-litju huwa metall li jiġi minat fid-deżerti tal-Awstralja, ċ-Ċina, l-Arġentina u ċ-Ċili. Min barra li huwa ingredient ewlieni fil-batteriji, il-litju jiġi assorbit ukoll bħala mediċina għal bipolar disorder. Sar ħafna dwar l-impatt ambjentali ta' tħaffir tal-litju, iżda dan kollu huwa xi ftit esaġerat. L-Awstralja hija l-akbar produttur tal-litju fid-dinja. Kieku kien hemm xi problemi ambjentali kbar b'dan it-tħaffir, xi Awstraljani jkunu qed jitkellmu dwarha le, imma dwar xi qed titkellem verament l-Awstralja fejn jidħol it-tniġġis, ir-raffinar taż-żejt. Iva, ir-raffinar taż-żejt qed joħloq riskju ambjentali ħafna akbar mit-tħaffir kollu tal-litju li jsir madwar il-pajjiż. L-Awstralja mhijiex pajjiż popolazzjoni densa ħafna, huma jikkonsmaw 1% tal-provista taż-żejt tad-dinja u jirfinaw biss kwart taż-żejt li jikkonsmaw. Iżda huma jimminaw 50% mill-litju tad-dinja kollha. Allura, f'pajjiż li jirfina biss kwart minn 1% taż-żejt tad-dinja u jimmina 50% mill-litju tad-dinja, l-akbar kontributur għat-tniġġis u riskju għas-saħħa tal-bniedem fl-Awstralja huma r-raffineriji taż-żejt. Dan lanqas biss jieħu konsiderazzjoni tħaffir, l-ippumpjar, it-trasport u l-ħruq ta' dan iż-żejt. Dan huwa biss ir-raffinar. Iktar ma tanalizza l-argument li l-produzzjoni tal-batteriji huwa b'xi mod ħażin daqs iċ-ċiklu tal-fuels mill-fossili, tirrealizza li huwa argument redikolu. It-tħaffir kollu tal-litju fid-dinja tal-lum ma għamilx sara lill-ambjent daqs tixrida aċċidentali waħda kbira taż-żejt. Allura, xi ngħidu dwar il-batteriji? X'jiġri mill-batteriji tal-vetturi elettriċi meta jiqdimu u jintremew? Meta ma jibqgħux prattiċi f'vettura elettrika, l-batteriji jistgħu jintużaw bħala ħażna ta' enerġija biex iħaddmu dar jew negozju. B'hekk jingħataw it-tieni ħajja. U meta ma jkunux aktar tajbin għal dan, huma jiġu riċiklati u jiġu żarmati biex jiġi rkuprat il-metall ta' valur f'dawn il-batteriji. B'hekk jerġgħu jintużaw fil-ġenerazzjoni li jmiss ta' vetturi elettriċi. Jidher daqsxejn bla sens li tuża tant elettriku biex tippompja ż-żejt mill-art, toħloq tunellati ta' tniġġis billi titrasportaħ u tirfinah biex fl-aħħar taħli 70% minnu fil-karozzi ineffiċjenti tagħna, meta sempliċiment nistgħu nużaw dak l-elettriku direttament biex inħadmu l-vetturi elettriċi li jeliminaw it-tniġġis mir-raffinar u l-ħruq tal-fuel fil-magni ineffiċjenti. Huwa ovvju meta tħares lejn l-istampa sħiħa li l-produzzjoni taż-żejt huwa proċess ta' ħela u maħmuġ, speċjalment meta mqabbla mal-alternattiva, dik li tħaddem il-vetturi elettriċi b'elettriku rinnovabbli. Għala din, ma tantx tidher sabiħa, din tidher aħjar. Naħseb ser nipprova din ta'. Wara juice, sabiħ ġewwa. Ups, skużani bro. Istra din tiġri hawn.
Inti, x'tista' tagħmel? Apparti mill-miżinformazzjoni, wieħed mill-aħħar ostakli li jipprevjenu ħafna nies milli jaqilbu għall-elettriku huwa nies li jgħixu f'appartamenti u condominiums bil-parkeġġ ix-xerjat. Ħafna minn dawn ir-residenti m'għandhom l-ebda mod kif jinstallaw charger tal-karozzi. Jekk inti leġislatur fil-Parlament, qiegħed f'xi għaqda jew kunsill lokali, jekk isservi fuq xi bord ta' xi assoċjazzjoni ta' djar jew żviluppaturi, jekk għandek proprjetà tal-kiri, etc., tista' tagħmel xi ħaġa biex tgħin. Ivvota biex jiġu installati chargers tal-karozzi jew ta' bilħaq tinstallhom f'parkeġġi tal-karozzi li inti għandek, jew fit-toroq pubbliċi b'kollaborazzjoni mal-awtoritajiet. Sabiex in-nies li jgħixu fl-appartamenti jista' jkollhom post biex jiċċarġjaw il-vettura elettrika tagħhom. Hemm kumpaniji li saħansitra joffru modi kif tista' tagħmel profitt minn dawn iċ-chargers. Jekk għandek xi idejat oħrajn apparti li semmejna u li ħansemmu, tista' wkoll tipparteċipa għall-ambjent aħjar billi tinkoraġixxi l-idejat tiegħek billi tiktibhom hawn taħt fil-kummenti. Fin-Norveġja, fi żmien qasir ħafna, għamlu bidla kbira lejn il-vetturi elettriċi. Il-bejħ tal-vetturi elettriċi fin-Norveġja laħaq aktar minn 50% tal-vetturi kollha mibjuwa. Tista' wkoll tgħin billi tappoġġja l-installazzjoni ta' pannelli solari kull fejn ikun possibbli. Is-solar huwa orħos milli tixtri l-elettriku mill-grid u jibda jħallas għalih innifsu mill-ewwel jum. U jekk inti proprjetarju ta' dar, ikseb karozza elettrika u installa l-pannelli solari. Inti se tifranka eluf fuq il-fuel u l-elettriku. Ikollok ukoll il-mistrieħ tal-moħħ li tkun taf li m'intix qed tikkontribwixxi għall-industrija orribbli taż-żejt li hija maħmuġa wisq. Ixxerja dan il-video fuq il-medja soċjali bħal Facebook u pjattaformi oħrajn. B'hekk tkun qiegħed tgħin biex tinfirex il-kelma. Fl-aħħar nett dan huwa video open source. Inti ħieles titraduċi dan il-video f'lingwa oħra. F'dak il-każ ikkuntattja liċ-channel Gastroll, il-link jgħid fid-deskrizzjoni ta' dan il-video, għal-verżjoni li tista' żżid il-voiceover fuqha. Il-jum meta l-ibliet tagħna jkunu notfa mid-diossidu tal-kubrit, il-monossidu tal-karbonju, kimiċi tossiċi oħra, partiċelli li jħorġu mis-silencer u raffineriji taż-żejt jista' jsir realtà. Għandna t-teknoloġija biex nagħmlu dan issa. L-appoġġ kollettiv għal din it-tranzizzjoni għat-trasport elettriku sa jġib dan il-jum meqreb biex dan jitwettaq. Nittamaw li dan il-video kien ta' informazzjoni utli għalik. Grazzi tal-ħin tiegħek biex issegwi dan. Flimkien naslu.